Xie tfisser għalija il-knisja? Nixtieq ngħidulkom esperjenza aktar milli qisu l-idea tal-dak li akkwistajt bħala erf matul is-snin. Jien niftakart twelit ġo familja sempliċi żebu x'għawdex. In-nannu kien sangristan, allura aħna qisna il-knisja kienet it-tieni dar tagħna jekk mhux l-ewwel waħda. Niftakar żmien sabiħ immens dejjem il-knisja. Nar ma għal kull festa, kull nar taħat, iż-żebbu x'għawdex kien ikolna kważi purċessjoni. Il-moment iżbieħ tal-għid u tal-miliet. Ma kien hemm momenti oħrajn kemm diffiċli għaliex kmieni fil-għodru rridu ndoqqu l-qniepel dak iż-żmien meta kien għadni żgħir jien, il-qniepel jindaqqu ħafna ħinijiet tal-ġurnata, ovvjament is-sagristan qed idoqqhom jew it-tifel tfal tiegħu jew it-tfal ta' tfal tiegħu. Aħna f'dan każ konna tfal ta' tfal tas-sagristan. Imma niftakar ukoll żmien meta pereżempju kien ikun ħafna maltemp u kien hemm it-tradizzjoni ħelwa kif ġol l-maltemp ġol sajjetti inti tmur il-knisja, kont toqgħod ġol l-knisja biex aktar ma jagħmel sajjetti aktar iddoqq l-qniepel biex qisek sed beżza jew ma nafx kienet eżatt il-biċċa, tpoġġi il-maltemp l-hemm, jiġifieri biex ngħidu hekk tagħti is safeguarding ir-raħal, jiġifieri tagħti sigurtà lill-parroċċani. Kienet esperjenza meravigljuża jiena nibqa' nogħżha ħajti kollha. Esperjenza pożittiva, esperjenza sabiħa, esperjenza meravigljuża ta' familja li kienet mhux biss fiċ-ċirku żgħir tad-dar tagħna, ma kienet iċ-ċirku ikbar tal-Knisja. Għexta u nibqa' niftakara għall-eternità. Imma niftakar li ma din kien hemm oħra mixja parallela. Jiena kelli tzijiet tiegħi kienu qassisin, tzijiet ġifieri ħun nannu kien da, imma tzijiet tiegħu wkoll kienu qassisin u għexu ħajjithom Tunis. U fraħal f'qir fejn television qas kien jeżisti, niftakar dik il-ġurnata meta da tzijiet ġi minn Tunis u kien jista' jixtri television u xtara television. U allora kellna television fid-dar, l-unika television li kien hemm f'dan ir-raħal żgħir imbiegħet minn kull imkien. Madden niftakar da television kien jintuża għar-raħal kollu f'xi quddiesa tal-Papa, ġraċċaġa kbira għall-Vatikan, jiġifieri normalment l-attività tal-Knisja li kienet tidher fuq it-televiżjoni kienet tidher fuq it-televiżjoni li kien hemm id-dar tagħna li xtara dan iż-Sieħ Dun Giuseppe, imma li r-raħal kollu kien jiġi biex jara. U jien niftakar moment ħelu meta da television wara ħafna snin, iż-Sieħ miet, u ħafna nies marru da television marru kollu, ġifri qdiem u kellu bżonn jinbidel. U niftakar l-om minn ngħidilha isma issi xtieħor. Qed tuli lo da television kemm fih taħwit mhux se nixtieħor, x'inhi mutu jiena mhux se nerġa' nintriga bieħor. U fil-verità eżatt kif ma xel xi iżjed, qed tilha ma hemm inti jekk ħajkun hemm quddiesa l-Papa nhar ħadd li ġej, mhux se tkun tista' tara, għalt li kos veru u dak il-ħin xtrat ieħor. Għaliex? Għax it-television kellu jkun il-wens f'mumenti li ma tistax tarhom mid-dar, imma iġibulek id-dar il-Papa tant attivitajiet sbieħ li l-Knisja toffri kważi b'mod globali. U għadni niftakar meta xi aħed l-unika ħaġa li kienet tara it-televiżjoni il-qoddis kollha li kien ikun hemm u r-rużarju kollha li kien hemm tal-Urdu ta' kulħadd u meta kont inċempelli li kienet tgħidli hemm dak il-qudisa, hemm dik hekk, hemmhekk, hemmhekk, jiġifieri it-televiżjoni spiċċa wens enormi kbir għal din il-mara xwejħa ommi li kienet ħafna tal-Knisja u ħabbet il-bini u l-komunità daqs kemm ħabbejn aħna. Imma kellha bżonn ukoll din il-kaxxa li tippreżentala b'mod sabiħ lil Ġesu. U jiena naħseb illum affrontati minn di situazzjoni ġdida tal-pandemija meta l-knejjes għalqu. Kellna grazzja kbira li sitwazzjoni differenti, opportunitajiet differenti offrew anke modi ġodda ta' kif aħna naslu fid-djar tagħkom, fid-djar tagħna, bi Kristu ħaj, mhux qiegħed ġol l-Knisja, imma nittrasportaw jew aħjar qiegħed hemm diġà ġol l-Knisja ħajja tad-dar tagħkom. U allura kultant ngħid jiena għax kelli ħafna telefonati fader inni snin ma nisma' qudiesa. Illum qed nismagħha kuljum. Jiġifieri,
jekk kapaċi minn ġol kaxxa ta' televiżjoni noħolqu das-sens tal-misteru, dan il-ġmiel ta' Alla preżenti ħajli ħobb, kemm iżjed irridu neżaminaw lilna nfusna bħala qassisin, bħala knisja, kemm iżjed dan nistgħu noħolqoh ġol komunità, ġol knejjes tagħna. U jekk ma jsirx hekk x'qed isir ħażin. Jien niftakar u għalhekk qed l-esperjenza ta' ħajti, il-knisja, il-komunità, il-parroċċa fejn nexna, kienet il-mimmi ta' jnejna. Kienet l-esperjenza meraviljuża li lilna tatna ħajja sabiħa pozittiva, nħarsu l-qoddim, tittattama, timxi magħna fil-problemi, fil-situazzjonijiet, fil-mart, f'kull ħaġa li aħna konna għaddejjin minna. Imma il-mezz ta' komunikazzjoni tal-lum, kif kien diġà qabel, huwa wkoll ta' sosten enormi kbir sabiħ li jgħin lil ħafna nies u għal grazzi tal-Alla f'dal-mument diffiċli kien tajnuna u nisperaw li l-qoddim insibu modi differenti li mhux se jieħdu post il-knisja, il-komunità, imma se jkunu ta' sosten, imma se jkunu wkoll ta' karru biex ngħidu hekk biex jgħinu lin-nies li d-dar tagħhom issir knisja, issir it-talba, issir preżenti Ġesu, il-kelma ta' Ġesu tkun il-verità li tmexxihom. Ġifieri f'kelma waħda ejjew nħallu il-kobor ta' Ġesu taħdem kull mezz. Imma jew ukoll inkunu strumenti għalkemm inut li wċkej knin u maħna tajbin għal xejn, inħalluh il-Ġesu jużana biex l-imħabba tiegħu tider minnu biex tagħmel ġid lill-qalb, lir-ruħ, lill-ispirtu ta' tant nies li tant jeħtieġuh. Aħna fil-mixja ta' ħajjitna kulħadd għandu slalef, kulħadd għandu t-telatu l-inżul, kulħadd għandu l-muntanju l-widin, kulħadd għandu l-libes id-diffiċli, kulħadd għandu id-dubji, kulħadd għandu tantu tant situazzjonijiet li jeħtieġu l-għajnuna, jeħtieġu l-kuraġġ, jeħtieġu das-sens sabiħ tal-familja li nies jagħtu kas l-oħrajn. U ejjew nħallu din il-preżenza tal-Alla b'ħafna mezzi din ukoll is-social media, it-televiżjoni, dan ukoll li tkun parti minn dak li Alla jixtieq jasal għand tant nies li forsi qegħdin fil-periferija. Tant nies li forsi lill-Ġesu għadhom iridu jixtiequ jiskopruh ħafna iżjed. Tant nies li qegħdin imweġġejn minħabba ħaġa jew oħra, quddiem diffikultà jew oħra, quddiem dubju jew ieħor. Ejw inħallu hekk das-sens ta' Alla anke permezz tat-televiżjoni mhux ibeżżana imma jagħtina l-anima, jagħtina s-sabiħ, jagħtina das-sens ta' kuraġġ li inkomplu mexin. Fil-mħabba tiegħu għalhekk jien inħeġġeġ ħafna biex kull mezz li aħna għandna ovvjament jintuża bl-aħjar mod possibbli, bl-aħjar kwalità possibbli, bl-aħjar organizzazzjoni possibbli biex għand min jasal ikun l-aħjar strument li finalment Alla qed juża biex iwassal il-ħniena tiegħu, iwassal id-bissima tiegħu, iwassal l-inkoraġġiment tiegħu, iwassal il-verità tiegħu biex itina l-ħelsien, itina l-libertà, itina l-ġmiel biex nejxu aħjar u itina s-sens aħjar għal-ħajja. U naħseb kemm il-knisja, kemm l-esperjenza tal-komunità u b'dawn il-mezzi kollha jridu jkunu strumenti sbieħ li l-ħajja tagħna tkun aħjar. Allura bħala knisja ejjew anki f'dal-mument differenti nanalizzaw x'ġara sew. X'sar tajjeb jew x'sar ħażin, x'effettwa lil komunità tagħna, x'qed jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. U Alla x'irid eżattament għax finalment u s-sit ta' dil-ħalqa, mhux jien niddeċidi Alla x'irid, Alla jrid jurina u verament fejn irid ikun, kif irid jaħdem, b'liema mezz irid jopera, b'liema maniera llum Ġesu irid jasal għand in-nies. Kultant niddeċidu aħna. Kultant aħna jkollna biex ngħidu hekk li tisħiħa ta' x'suppost isir. Ejjew inħallu l-ispazju sabiħ ta' Alla x'irid. Alla x'irid iwassal kif irid jasal u b'liema maniera irid ikun preżenti fil-ħajja tagħna l-koll bħala komunità li nħobbu xuxin u nħobbu lilu.